Parapatta politika li twassal għal ħmerijiet, nispara biex nider. Hekk iddikjara l-professur Andrew Azzoppardi f'post fuq il-medja soċjali b'reazzjoni għal dak li qal id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn wara li kien affaċċjat bi kritika qawwija għal fatt li l-IVF mhux qed jingħata kompletament b'xejn. Dan meta diversi koppji esprimew ir-rabja tagħhom għaliex il-proċess tal-IVF mhux vera li huwa kollu issussidjat. Wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg ta' fadawl fuq dawn ir-realtajiet, il-Ministru tas-Saħħa ħareġ jitkellem dwar il-PGD testing li hija analiżi ġenetika qabel issir l-IVF u li m'għandax taqsam xejn mal-proċess preżenti. Bit-dekan fl-Università ta' Malta jgħid li din ibiss parapatta politika. Andrew Azzoppardi fil-fatt staqsa min ħajstabilixxih dan il-proċess, fejn ħanaqtaw il-linja, l-etika u l-moralità fejn jidħlu f'dan kollu. U se jiġri meta wieħed jinduna li l-embryon iwassal għal persuna b'Down syndrome se jkun eliminat? Il-professur Andrew Azzoppardi qal li din hija mossa oħra ta' politiku li jfajjar minn żniedu. Fl-aħħar jiem kompla jikber it-tħassib ta' diversi persuni dwar il-mod kif il-Gvern u l-Midja Laburista qed jippruvaw iqarqu bil-poplu Malti meta jibqgħu jinsistu li s-servizz tal-IVF huwa wieħed mingħajr ħlas. Dan meta l-mediċini għal dan it-trattament jitħallsu mill-koppji u mhux mill-Gvern. Barra minn hekk it-trattament jista' jiġi jiswa eluf ta' euro. Il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem insista li l-IVF għandu jkun kompletament b'xejn għal kulħadd. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg jisħaq li għandu jitneħħa l-pis finanzjarju minn fuq il-koppji. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista jinsab kommess li meta jkun fil-Gvern il-mediċini tal-IVF ikunu b'xejn.